Proġett tal-gvern se jkun qed jeqret art verġni minkejja li qabel l-elezzjoni Robert Abela nnifsu kien wiegħed li din l-istess art issir ODZ. Dan il-proġett li skont il-pjanti mistenni jkollu l-kobor ta' madwar 6 grounds u nofs tal-futbol qed ikun meqjus mir-residenti u tal-mandwar li l-ħadd filgħodu nġabru fi protesta bħala inġustizzja hekk kif ix-xari f'Wiesnuber se jittieħed mingħand il-ħafna biex jingħata il-ftit. U dan saħħuh bosta b'riżultat li s-serenità se tintilef kompletament kif se jkun qed iġib miegħu ħafna storbju u dawl. B'numru ta' residenti jaqdietu saħansitra s-sindku laburista ta' Birzebbuġa, Scott Camilleri, preżenti biħġarhom għall-protesta kontra dan l-iżvilupp. Net News kellem ma' membru tal-Għaqda Storja u Kultura ta' Birzebbuġa, Konrad D'Amato, fejn spjega iktar fid-dettall il-ħsara li dan il-proġett se jkun qed jagħmel. L-ħsara ambjentali ħad tkun qed issir għaliex din l-attività ħad tkun qed tikkaġuna. Tniġġis ta' dawl, tniġġis ta' ħsejjes u tniġġis l-iktar tniġġis forsi partikolari ta' movimenti fl-arja, anka jekk dawn il-movimenti ma jkunux fuq sit ta' Natura 2000. Ġifieri prattikalment ser ikonna ajruplani jtiru letteralment flok qasaf. Matul l-aħħar kampanja elettorali, Robert Abela nnifsu wies li s-sit ta' Wiesnuber isir ODZ li ma weda tidher li mhux se titwetta, anzi se ssirha ħsara irreparabbli. Wiesnuber ma se jsir ebda żvilupp u se nkomplu nitkellmu mal-persuni li huma concerned b'dak il liġi proposta biex nispjegaw b'mod ċar li mhux se jsir żvilupp ġewwa Wiesnuber. Is-sindku laburista ta' Birzebbuġa qal li l-Kunsill Lokali ma kienx marraf b'dan l-iżvilupp u kien biss minn rapporti tal-midja li skopra b'dan il-proġett enormi. U qal kif is-sit storiku tad-Dolmen se jiġi mitfun minflok jitħalla jitgawda minn dawk li jkollhom bżonn ftit ħin ta' mistrieħ il-bot mill-ħajja maġla ta' kuljum. Dawk preżenti fakru kif kemm is-sit storiku u anke s-sit Natura 2000 li hemm tefa' ta' ġebla l-bot se jispiċċaw isofru minn ħsarat kbar. Kien fid-daw ta' dan li appellaw biex jitħassar il-ftehim li qed jagħti din l-art tal-poplu għal ftit min nies u bekk għandu jibda proċess biex minflok tinbidel f'art ODZ biex l-ebda żvilupp ma jsir fuqha. Membri ta' Moviment Graffiti laqta din l-art ħelwa u laqda Storja u Kultura ta' Birzebbuġa saħħu li din il-lokalità se tispiċċa tara ajruplani żgħar minflok safar itiru mal-madwar. Minkejja l-iktar statistika riċenti ta' Eurostat li saret fl-2018 li ċertament fl-aħħar l-snin u nofs dawn iċ-ċifri żdiedu, in-numri juru li Malta għandha 27.5% tal-art meħuda minn bini meta mqabbla mat-tieni u t-tielet pajjiżi fl-Ewropa, l-Olanda 12.6% u l-Belġju 11.7%. Għaldaqstant, mod mill-aktar inevitabbli tqum domanda ċara u tonda. La darba Robert Abela mhux se jżomm kemmtu ma' din il-weda li għamel, liema weda oħra il-Labor ta' Abela se jogħġbu ma jonorax.